F'dar Padova Għajnżilem Għawdex se jibdew isiru testijiet tal-oftalmoloġija għal dawk il-persuni li għandhom bejn is-60 u 80 sena. Dan bħala parti mill-kampanja nazzjonali ta' monitoraġġ fl-għajnejn bilan li l-problemi fil-vista jinqabdu minn kmieni. Dan isir kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità, ir-Residenza San Vincenz de Paul u speċjalisti mill-Ministeru għas-Saħħa. Il-programm ta' screening nazzjonali tnieda ftit ta' xurilu f'San Vincenz fejn sallum diġà kien hemm il-fuq minn 300 persuna li benefikaw mis-servizz li issa se jkun disponibbli fil-Gżira Awċija. Is-servizz tal-oftalmoloġija se jingħaqad ma' bosta servizzi oħra li qed jiġu offruti f'Dar Padova. Dawk il-persuni li fl-aħħar 18 xahar ma kellhomx appuntament oftalmologu f'xi klinika tal-Gvern huma eliġibbli għal dan is-servizz u se jiġu notifikati b'appuntament għal screening. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġewwa Etienne Bela enfasizza dwar l-importanza li wieħed jagħmel dan l-eżami biex kemm jista' jkun jinqabad kmien il-problemi fil-vista. Kompla li wħud mill-problemi komuni li nsibu fl-għajnejn huma l-kundizzjonijiet tal-glawkoma, id-diabete fir-retina kif ukoll il-kataretti. U tenna li l-għan tal-istrateġija għall-anzjanità attiva tibqa' waħda li jitnaqqas ir-riskju ta' kull tip ta' diżabilità li tista' tiġi evitata fl-anzjani. Sa dan is-servizz GSTs fil-Gżira ta' Għawdex. Is-servizz ħajkun mogħti minn ġewwa Dar Padova fejn esperti ħajkunu jiskrinjaw għal kundizzjonijiet tal-glawkoma, kundizzjonijiet tal-kataretti, kif ukoll kundizzjonijiet tat-zokkor fir-retina.